Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilgħawkom għal-podcast tal-lum, inselmu u koll lil-George illi għadu ma fallix. Program wieħed, u laqasin. Le, bravo. Imma għajdilom ma tix tamlu wahdek. Sibna riċetta li ma tfallix wieħed. Mela, ħanfakkar li dawk li din jarawna jistaw jagħmlu kuntat magħna permezz tal-WhatsApp fuq 9812 7676 U mill-ewwel sommorru biex nintroduċu il-mistidna tagħna wara s-sigla li jistgħu wkoll saret popolari dik tal-biskuttin. Ma tgħidilhom minni. Hija? Mela ngħidilhom. Link Kirkop. Le. U dik kienet il-mużika li taqqadna fil-biskuttin bejn l-introduzzjoni, tkun antipat, bejn l-introduzzjoni u il-programm u l-misieden għana nitfaw is-sigla. U is-sigla għana ħafna ma jaħsbux li importanti, hija importanti ħafna. Għaxin niftakar żmien meta konna żgħar li tkun per eżempju fit-toilet, tkun fil-ċina u tisma' s-sigla tal-programm kont nisma' jien naf beda Domenica Inn, bdiet Maria De Filippi. Is-sigla beda Kalamita. Taħroġ tiġri. Le, is-sigla hija l-libsa tal-programm. Mela naqgħu magħna lil Kirkop li oġbita s-sigla wkoll. ħafna. Kif intkom? Lilkom is-semmija tagħkom. Qed narakom okay. Relax. Ħafna. Okay, il-prezzo ġusto. Nispera li sal-aħħar inħalluk relax għaliex għandna naqra mistoqsijiet. Mhux faċli, ma rridux intuk qata imma ħanġibu b'darek mal-ħajt. Diġà tajtni qata. Le, mhux vera. Toħroġ mis-sigla u toħroġ ma nafx kif libsa u jimminajra. Diġà tajtni qata kif ħadd ikkonkludi dik l-esperjenza tas-sigla. Mela ħanibda jien? Le. Kif tħossok l-għonet fil-familja Kalamita? Ġifiri qed tistaqsini li ma tafx, qed tistaqsini għax ma tafx. Saqsija jien. Jaru, kom Ejna blu wish come true. Dik I wish that my wish comes true. Issa ma li ngħid trid ittażel U inti xadina tagħna. Isma' Dik tik fl-aħħar. Il-wish ħafna drabi x-xewqat ikunu abbinati mal-ħolm. U għandkom persuna bejnietkom. U inti tajt nixtieq li nsiru. To dream again, jien. Baqgħet sinonima u meta tissemmi li Kalamita. Inti naħseb taf, da snin kollha ta' Kalamita. U anka fil-bidu, meta kont indoq jien, kont imur fuq ħafna programmi, inkanta, minn jaf kemm ġejt. Fuq il-programmi kien ikollok il-live Aħna l-uniku programm li żammejna live music. Live music. Kien introdott permezz ta' programmi bħal tagħkom, programmi ta' kuljum u kienet ukoll għalina vetrina il-kantanti speċjalment jien kont indoq u nkanta. Allura dejjem li ikollok programm għandu faċilità li tista' tmur iddoq bil-pjanu. Kienet xi ħaġa li hija innovazzjoni li ma konniex narawha fuq il-mezzi tax-xandi. Biex tmur band, kelli band, pereżempju rock band, imma iktar ikkomplikata. Ġifieri f'kelma waħda ilek tħossok parti mill-familja Kalamita mhux issa. Mhijiex evidenti imma li nħossi parti jien inħoss. Mela minuta għas-semmieta to dream again. To dream again. Let me fall apart, please don't break my heart, I love you. X'memorji tġib? Issa Memorji sbieħ jew memorji korroħ? Memorji sbieħ.
Memorji, meta ngħidlek memorja, hemm memorji li neħejthom is-sistema, jotelqu. Għaliex ġew sorverjati u tant kien hemm memorji sbaħ, u mbagħad meta kelli t-tifla u bnejt anka karriera differenti apparti il-mużika li ħafna minn dawk l-emozzjonijiet koroħ li forsi tqanqlu fi żmien diffiċli. Żmien għalija kien żmien diffiċli, żmien ta' bidla. Żmien diffiċli meta rappreżentajt il-Malta. Meta rappreżentajt il-Malta, ħanajlek. U għaliex żmien diffiċli? It-toqol li tirrappreżenta lil pajjiżek jekk ħataħodha bis-serjetà, dejjem ikun żmien diffiċli, ikun żmien li int internament tagħmel ħafna assessjar u tajt isma' jien irrid inkun rappreżentant ta' denja għal pajjiżi mhux għalija nnifsi. Għax għandek responsabilità. Għandek responsabilità. Issa d-differenza hi din li jiena naħseb tant ħadta bis-serjetà u tant kif ngħid tkiddejt miegħi innifsi biex inkun nista' nifhem kif nistgħu nkunu aħjar anka fost il-lobbying li nagħmlu, anka bil-mod kif nippreżentaw ruħna, anka x'ċertu image irridu nagħtu lil pajjiżna, lil biss li rrid immur bih, x'image ħajati lil pajjiżi, kif nilbes jien. Iġifieri illum u ħafna artisti ma jagħtux każ dik, tajt jiena l-importanti li jiena inħossni komdu mhux se noqgħod inħares x'image jekk kienx inqaċ taż-żejjed. Hemm differenza. Jekk kienx ħanati Ara. rappreżentanza denja. Donnok taf. Jien u Ġorġ nitkellmu kważi kuljum. Ġifieri meta ma nitkellmux ma nafx ikun ġara xi ħaġa, imma ikunu ftit il-ġranet li ma nitkellmux. Għax ikun biżiju. U dejjem ngħidlu, meta nsifru bejnietna, jiena Ġorġ, aħna pratikament qegħdin 3 ħbieb jew 4 ħbieb close, toddok fuq idejk. Wieħed minnhom intqajt miegħu inti il-belt. Undu ngħid li huwa parti minnax jirraġuna bħalna ħafna drabi, għallavori qabbiżinna ma jirraġuna bħalna. Il-fatt li sifir Pratikament u jqabbiż għalina, ġifieri. Il-fatt li inti. Dik fimta wkoll. Ija. Fimta. Isma' jienu liħor, insifirna waħedna u qatt ma kellna xi ngħidu. Imma jekk lilek għatek. Issa ġi għalija, ġili jisifru ma jgħidu li xta. Le, ġili sifirna biex per eżempju morru bil-ġimgħa sal-erba. Ma naħlilek xejn, Ġorġ, għax is-sorsi informati mhux int, u mbagħad nagħmel ir-riċerka tiegħi. Ma ħalli jkollok parti mill-investigazzjoni lesta. Per eżempju, sifirna 3 darbiet wara xulxin. Toċ fuq. Insifru l-ġimgħa u suppost niġu l-erba. Jienu liħor naslu l-erba, imma jkun talaq il-ħadd. Iva, xif kif niddaq nitlaq. U l-isbaħ holiday. Le, sewa qalet. Taf il-kompożitur tiegħi meta wasanna l-Latvja l-għada rrid jitlaq. Alright, sewa. Għalhekk meta u llum ngħid kienet deċiżjoni u kienet anka l-mod kif esprima ruħu għalfejn inti m'għandekx turi qabel il-performance li hemm ċertu nuqqasijiet u tindirizzhom. Mhux wara kulħadd bravu u l-eneb ma lħaqtux u da. Imma meta jiena l-iktar sodisfazzjon li jtini li jiena nkun from day one, from the very first minute, ikkun battejt u dak li għadt niqpa ngħidu wara. Mhux ngħidu wara, inkun inqas mir-responsabilta jekk jiena ma nieħux pożizzjoni f'waqta. Imma meta kien jekk dana jrid jitlaq u hemm raġunijiet għalfejn irid jitlaq. Tara. Waħda minnhom. Meta jiena rrid nitlaq, waħda mir-raġunijiet tista' tkun idejaqni hu. Le, infatti l-isma' holidays ikunu kienet sal-erba. Li ħanajdlek għalfejn taf għalfejn jirrabjaw għax il-kumpanija tiegħek tkun mistennija. Mhux hekk aħna ftemna. Jekk intkom ġifieri inti tajtilhom xort. Hija ħanajdlek għalfejn. Mela, niżel il-ħadd għaliex kien hemm xi żewġ bravi li jdejjaqhom kollox li bdew jikkritikaw lis-sindku li għaddiet il-purċissjoni u kien hemm 4 siġġijiet u s-Santa Santisma għala x'għamel. Niżel biex inaħħihom. Biex ipaxxihom. Ħassar il-holiday u niżelaw. Imma dak huma affarijiet li imma intkom tidu tifhmuha wkoll. U minn ikun magħna. Sakemm għandu dik il-kariga u sakemm ikollu dik il-kariga ta' wara ismu. Hija ma mhux meta jkunu ġej meta l-kritika tkun ġejja minn nies li jippruvaw isibu x-xara fl-aġina biex jagħmlu storja
u jippruvaw ikisru Pero miex mentalment. għad-diskrezzjoni tiegħu jew ta' dak jew ta' liħor li jaqta u jgħid isma' di ma kellek xinża di ma tinżil. Trid tipprova tagħmel l-almu tiegħek u mbagħad joħroġ waħdu. Joħroġ waħdu, jiena nemmen. Dak li hu minn Alla ma jħassru ħadd. U verament iż-żejt jitfiċ l-ilma. Ejja ħalli nħallu l-arfet fil-ġemp nkomplu fuq to dream again. Jitemmem f'daw il-prinċipju, importanti tinsurna fuq iktar. Mela, nkomplu fuq l-Eurovision għalix palissa u Is-sinti qed tagħmel 20 sen ilu, Iva, 20 sen ilu, Mamma imma mia. kienu 20 Iktar sena kważi. ilu. li Hija ma' pereżempju- 20 sen ilu. li jiena niftakarhom. ċertu nies Le, le. magħmlu hekk faċli lilek. 20 sena ilu. L-istess ninsemmu, wow. Imma tiqpa tagħmel l-affarijiet li għandek tagħmel. U għalek nishtiq nibqgħu nitkellmu għaliex 20 sena ilu u niftakar eżatt x'kien ġara dakinhar meta kien hemm inti aktar milli ġara s-sena l-oħra. Ir-raġuni li kien hemm pereżempju anke lejk kien hemm ċertu kritika, jien naf kif ħriġt fuq il-park, kif il-biss. Anzi, ħriġt. Kif sejjirt il-fjura, kif tfajt il-fjura, eccetera. Inti kummenti bħal dawn. kien ġieti, ma ta' qabel tal-aħħar. Ta' qabel tal-aħħar, l-aħħar kienet ġiet l-Ingilterra. Imma kummenti bħal Sa mhux dawn. pajjiż Issa bil-Ingilterra. meta tajt l-Ingilterra ta' Kummenti bħal dawn. Mhux festival. Tibqa' tgħid li kienet esperjenza sabiħa. Issa intu ġew. kienet esperjenza sabiħa, għax warajja nbidlu ħafna affarijiet, warajja kien hemm ċerta serjetà, warajja kien hemm analiżi u ma bqajniex nattakkaw il-kantant, imma bdejna nitkellmu Imma fuq lilek il-pakket. attakkaw. Żgur, qed ngħidlek warajja. Jiġifieri għalija hija esperjenza sabiħa. Ħanajlek għalfejn, xi kultant ma niddejjax li nkun it-target u kont target f'ħafna affarijiet. Imma wara dak l-inċident inbidlu l-affarijiet. Mela jiena minn dakinhar 20 sena ilu u kif seħħew ħafna sitwazzjonijiet anke f'ħajti, ġifieri affarijiet żgħar, ġifieri affarijiet li mhux se jkun jafhom ħadd, affarijiet li ngħaddi minnhom kuljum u nerġa' nirrealizza li ngħid għalfej ħanoqgħod nillamenta ruħu nħares lura u ngħid għalfej jien, għalfej attakkawni meta kienu jafu li huma triggerjaw għad il-biċċa xogħol. Meta kienu jafu li l-ħwejjeġ kienu diġà mħallsa lil ħaddieħor u dak li ħallsu lil ħaddieħor lanqas kien denju ta' fuq palk. It-tfixkil minn Malta kien. It-tfixkil minn Malta kien. It-tfixkil minn Malta għaliex il-Maltin ma naqdux wara ir-rappreżentanza. Meta inti jkollok tajt rappreżentanza il-Maltin, id-delegazzjoni. Il-delegazzjoni mhux il-poplu, għaliex il-poplu Il-poplu, insa l-poplu. Naħseb kien warajk. Il-poplu naħseb u minnaw m'għandix ringrazzjament ikbar jien qatt maqlajt tajjira minant il-pubbliku. Qatt ma ġi xaħat, jgħid issa forsi jagħmlu li xi sorpriża u jibdew jajruni, ma jimpurtax. Imma reċentament meta tidħol fil-politika u tattenta li tmisma l-politika tibda taqla għaliex, però nerġa' ngħidlek, lanqas hemmhekk. Jiġifieri jiena naħseb li n-nies bis-sitwazzjoni kif ġrat u kif ħatta u nemmen li inti l-esperjenza hija marbuta ma' numru ta' sitwazzjonijiet li ma tkunx ipperfezzjonajt. Jekk rid xi ħaġa perfezzjonata, make sure li mill-bidunet u kull ingredient u kull element huwa perfett. Hemmhekk tista' titkellem fuq il-perfezzjoni. Jekk inti trid xi ħaġa perfetta imma taf li ċ-ċirasa fuq il-kejk malli ħataqsam il-kejk ħajjisfaxxa. U ħanoqdu nħarsu li ċ-ċirasa, ċirasa fuq il-kejk tagħmel id-differenza kollha. Eżif, iċ-ċirasa fuq il-kejk, inti tittara il-pakket komplut. Illum sirna kritiċi 20 sena wara qed nieħu pjaċir li għandna anke fuq il-mezzi tax-xandir kemm ikun hemm min jillamenta u jgħid u jikkritika u jkun hemm dawk li tistmhom tajt imma laqas rawħda, taf kif qed jaqgħu ċajtuma mbilli jqogħdu jajru lil xulxin. Meta inti tinduna li xi ħadd laqas raħ artiklu u qed jattakka lil persuna u laqas għadu raħ minn fuq xi ħaġa li żvija totalment għax il-kumment tiegħu jkun tant redikolu, jien dawk in-nies li jajruk ma jinkwetawniex. Ma tħossokx li inti persuna b'saħħtek għaliex jekk ma nisejżbar kienet l-ewwel darba fil-festival. Mela. Tidħol
L-ewwel darba. tirbħu jinqala dan kollu U xorta, tkompli u xorta, bil-karriera. George, xorta għandi mill-lat internazzjonali kieku taf f'dawn l-20 sena u kull ma minn il-taqa xi preġju u jħarsu lejn Malta u ħadd qatt ma tkellem mod dispreġġattiv. Meta tkellmu b'mod dispreġġattiv? Meta tkun iridu jattakkaw lil xi ħadd ieħor u jużaw lilek. Jiena ġejt użata meta attakkawni. Imma dan huwa sempliċement festival, fis-sens illi festival emmin bil-forxa ħadd li tiġi l-aħħar. Issa tkun Ingilterra u tkun Malta, din jivvutaw għal-kanzunetta mhux għalik. Jivvutaw għal-kanzunetta, jivvutaw nemmen anke għal-pakket kollu. Jiena ħanajdlek meta nara u laqas nara kollha għax hemm ħafna affarijiet li jiena bħala kritika, l-iktar persuna kritika tiegħi nnifsi, irid inkun għamja biex ma nirrikonoxxix in-nuqqasijiet li kien hemm. Imma meta noqgħod mbagħad nikkunsidra u nara il-festival globali ta' dik is-sena, ġilu ħanina kemm kien hemm nuqqasijiet ikbar, iktar gravi, u mbagħad ġew u klassifikaw, u ninsew xi kienet 100% televoting. L-ewwel sena, u naħseb li l-unika sena ħax ftit żmien. Ma ħadmitx. Immaġina, aħna mdorrijin pajjiż. 100% televoting, dan punt importanti. U l-Inkirkop kienet t-reprezenta l-Malta, aħna kif ħan nibħu l-100% televoting? Tista' tgħidli? Il-100% televoting. Anzi, ma ġejx l-aħħar kif qed tgħidli. Il-100% televoting. Kull meta daħal u kien fis-seħ, meta inti tara li erġajna kellna xi prestazzjonijiet li għamluha mis-semifinali għal-finali. Kien hemm ħafna oħrajn warajja li m'għamluhiex. U huma fost il-kantanti l-iktar li huma popolari u tarhom. Però biex tagħmlu fuq għadi ma jneħħix il-preġju. Fil-finali ġejt qabel tal-aħħar fil-verità mill-festival kollu ma ġejtx. Però jiena li hija rebħa, ma kif tista' ma tkunx sabiħa jekk jien irbaħt f'pajjiżi. In-nies kienu tawni wkoll il-50% tagħhom fit-televoting hawnhekk f'pajjiżi. Ġejt u koll ikkonsidrata minn kompożitur li kien ilu u koll fix-xena. Kif tista' inti ma tkunx kontent? Lin, jekk tiġik l-opportunità li terġa' tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision. Fil-Eurovision? Jekk ikun hemm kanzunetti, ma naħsibx li dan. Jekk tiġi opportunità, jekk xi ħadd jgħid li jiena nemmen fik, u rridu nikbu kanzunetta, u rridu nikbu għatali li ħanpoġġu l-imħuħ kollha u l-ingredjenti kollha u ħankunu verament kritiċi għax fl-aħħar mill-aħħar mhux lilek irridu naraw li l-Malta tagħna tajba. Mela l-importanti għalija jkolli dik l-assigurazzjoni, mela le biex nara l-Malta tmur u timmexxi. Nagħlqu da suġġett tal-Eurovision b'din domanda, għax ma ngħidu lek affarijiet oħra. Għax inti minn dik għandna bqajt għaddejja u l-karriera tiegħek ma waqfitx fuq dik kanzunetta ta' tliet. Li ġofija kien hemm weġġa li anke l-mod kif qed titkellem. Dik iġġorra tul ħajtek kollha. Tul ħajti dik hija għalija xi ħaġa li timmotivani għal kull ħaġa li nagħmel. Għaliex illum il-ġurnata tant tallimt minn dik l-esperjenza li rajt kif għatlek li kull minn meġa ġi wara kien hemm effett tajjeb pożittiv għall-aħjar, anki għal Malta. Mela, normalment min imur il-Eurovision u jdu jiġi mal-ewwel 10 sewwa, dejjem kellu sajf milli jgħidu lin-nies igawdi l-emmu law jkanta jalla, imma dak il-kantanti tihom dak il-boost. Anki jiena kelli. Inti kellek xorta jew? Għada. Ġifieri, u barra minn Malta u nies isegwuk, jiena għamilt karriera sa ftit qabel il-Covid mhux mill-Eurovision, biss għax irridu ngħidu kif inhi. Jiena il-mużika studjajta. Mill-Eurovision u għax erbaħt kanzunetta pop, ma sirx naf indoq il-pjanu, jien għax kont studjajt. Ġifieri meta mort nippreżenta ruħi u mbagħad u mort naħdem, raw kapaċitajiet li kelli akademiċi u kelli minn qabel. All right, mela ħanqgħod mbagħad tiftaħ xi ġoħra. Aidela, in the meantime, I'm having fun. The fun. Cheers. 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 Għaniftaħ. Għajċa ħagġin għan xopin.
Mela, ħanfakarkom biex tibatunna fuq il-WhatsApp, il-kompetizzjoni, dejjem nistaqsukom. Kemm inħobhom il-juices. Bastajt xi ħaġa. Biex ħadd xopint. Le, ħanajdilhom is-sala bdejt. Il-WhatsApp tagħna 98127676 il-mistoqsija dejjem nistaqsukom meta il-mistieden jew il-mistiedna tagħna tkun twilet jew twildet, tajjeb allura ħansaqsik id-data twilid. Tiegħi, ngħidilek, l-10 ta' Wissu tal-1980. Il-jum. Inti twildet żgħira. Il-jum, no. Il-jum, ħsibek il-jum, il-ħadd. Le, l-istilla. L-istilla l-jum. Il-jum. Leo. Il-jum. Għaxun bat taqleb dik, jax jina fawissu wkoll ma Virgo. Temmen fl-oroskopju? Mhix xi ħaġa ta' twemmin, però nara ma nemminx. Temmen li seħħu dawn li taqra l-istilla. Iva, ma nemmen li fl-univers hemm law of attraction u dak li inti titfa' jiġi lura lejk. Jiġifieri nemmen li twilit taħt stilla li hija l-oppost ta' raġel tiegħi. U meta mort infittxa u hemmhekk bdejt nemmen, mort naqra tiegħu u ma jistax. Aħna Leo u Aquarius huma l-unika żewġ stilel li huma kontrastanti u opposti u joħolqu friction, imma mbagħad hemm dik il-law of attraction li, u bdejt nemmina għax bdil 20 sena. Immur infittex u ngħid imma dak kif qed jagħmel dawn l-affarijiet. Għax bil-fors. Sparraw dik l-istilla. Sparat li txinga, ma nafx għalfej. Għax t-tonqos. Le, mux għalek. Tonqos dak għalek. Lin, mela ħana mill-lek mistoqsija jien u batna il-bu għas-soġġetti ieħor. Kantanta, avukata. Avukata. Mux avukat. Avukata. Mela ħana jdu ilhom. Għax di importanti. Avukat. Mara u raġel jibqgħu avukat. Aħna ngħidulhom avukata, jgħidu ħafna, notara kif toqgħod pereżempju, però notar tibqa'. Kienu jgħidu wkoll avukatessa. Tabiba pereżempju mhux suppost teżisti. Tabib huwa it-tabib Dottor Nadet, pereżempju, xorta jgħidilha. X'ti preferi minnhom? Kieku jkollok jgħidulek isma' titgħażel waħda minnhom. Para karriera professjonali jiena. Kant preżentatriċi. Politika nażel politika. Politika mhux partiġjana. Politika tan-nies. Jiena kont minalija li isek kellek esperjenza fil-politika. U forsi ma kienx daqshekk ta' sodisfazzjon minħabba anke ċertu nies. Jiena ħsibtek twaraba l-politika. Politika isn't policy in-nies. Jien nipprattika. Il-politika taqqad li kollox. Meta tipprattika inti anka televizjoni, anka radio, anka li inti twassal messaġġ. Politika hija policy bl-Ingliż. Policy. Inti qed tfassal xi ħaġa u qed tħalli legat li fuq jista' jimxi ħadd ieħor. Jiena jinkwetani il-fatt, ma xi ħadd jgħid jiena ma jinteressaniix mill-politika. Ma tistax. U ħażin. Inti l-imprint tiegħek. Il-politika ħadra. Il-politika partiġjana, il-politika ta' kuluri, il-politika ta' reliġjon. Fil-reliġjon, politika, hemm il-politika. Ġifieri inti dak li huwa tiegħek differenti minn tiegħi, mela mhuwiex tajjeb. Dik x'politika hi? Dik politika diviżiva. Il-politika hija il-mod kif ngħix. Ġesu kellu l-politika tiegħu. Il-mod kif tgħix. Kif twassal il-messaġġ. Jekk imorru għal-politika li nifhmu bija aħna, ġifieri narawk fil-Parlament Malti, Parlament Ewropew. Mhix xi ħaġa l-Parlament. Kien hemm żmien fejn inti ħabbart li ħatoħroġ għall-elezzjoni. Imma l-fej għażilt dak iż-żmien li għax kif qed ngħidlek tant talmitni l-esperjenza tal-Eurovision li f'kull ħaġa li nagħmel ngħid isma' dan huwa ikolli ħafna domandi qabel ma nagħmilha mhux wara għax imbagħad fattala żolba wara. Inti f'dak iż-żmien mhux se niddejjaq ngħid isma' hemm prioritajiet oħrajn. Kien żmien tal-COVID, kien żmien li t-tifla kienet qiegħda tagħmel low levels, u mbagħad ġiet għall-A levels, kien żmien li ma poġġewx għall-eżamijiet u ħafna tħarbiet. Meta ħriġ tal-politika kienet dak iż-żmien li low levels ħadu Però jiena niftakar l-eżamijiet tal-mock test. Kien hemm minħadha bi kbira li inti ħriġ mal-Partit Laburista.
Għalfej għandek toħda bi kbira, meta le, jiena. Li ħadha bi kbira ġifieri. Żgur. Imma il-link il-kop qatt ma stennewa li ħatkun lista għaliex ħassejt dak iż-żmien li tkun. Dik waħda mill-iżbalja li ħadd domanda. Għamlet perjodu pereżempju tippreżenta fuq net. Fuq net fit-television. Le, mhux nippreżenta, qatt ma preżentajt. Kont qatt ma preżentajt. Jiena dibis ngħidilhom. Kont inkun mistiedna fuq xi programmi. Pereżempju John Bandi kellu programmi. Dibis ngħidilhom fuqek. Jiena malin illi nafa ġifieri just hello. Għax kont nirrispetta nara apparti li mara sabiħa għandek ċertu politezza, kif tajt inti. You're smart. Meta tarak tajt il-mara. Il-mera ma tajdlix daw l-affarijiet. Il-mera ma tajdhom li x'palissa tajli li għandi t-tikmi. Per eżempju, ommi għalli ħafrila fuq kienet tgħidli. Għaxi meta nkun naraw television u hija l-kem ma kienx taf skola ġejja minn ġenerazzjoni illi skola forsi ma talmux biżejjed għax ma kellhomx iċ-ċans immanda l-politika ta' triq u l-politika ta' qalba tajba u l-politika onesta u l-politika illi l-lum nitqu biha lill-lom bikun semmilkom x'kienet tagħmel meta tara riklam ta' tnejn qed jitbewsu. Imma dak iż-żmien kienet tipproteġina lilna u llum jekk wieħed jara it-tfal tagħna huma esposti għal kull pornografija pereżempju, ngħidu żgħażagħ tagħna li jiena fl-opinjoni tiegħi xi darba nixtieq niddiskutuha il-qerda ta' parti mis-soċjetà hija anke l-pornografija. Tajjeb tgħidli x'għandha x'aqsam. Iva, psikoloġikament inti taf, imma mhux dan is-suġġett. Jiena li se ngħid fuq Lin kelli ċans inkun ma' Lin jiena. Kemm domna? 3/4 induru ir-Repubblika. Billejt naraw id-dawl il-ġdid. Ħadna gost u meta ssir tafek mill-viċin tinduna li inti dak li tajt mhux qed tajdu biex tirrexta, imma tgħixu fil-verità. Ma rridx naħli minn ħajti. U jien nibda jiena qed u għalhekk irtirajt bil-politika propju. Iddiskutejt malin, imma ngħidilha għalfejn għax dik ħadd jagħmluha. Imma jiena li forsi tweġġa lili li jiena li fil-politika u kelma ngħidilek immettila lilek għalfejn weġġawk pereżempju. Le, jiena. Imma pereżempju naħseb li weġġajt in-nies mhux weġġaw lili. Inti ġejt f'kalamita. Li irtirajt. U rrid ngħidilhom. Irrid ngħidilhom, sorry, ma waqaftek. Għax kont se ngħidlek importanti. Tinsista tajt, kif ġejt f'kalamita inti u aħna bil-qalb għażinnik għax nafu li inti persuna brava, edukata, u kont se ngħidlek x'kienet tajt ommi fuqek, għax aħna nġibu nies mhux nisimgħuhom biss anke biex nfaħruhom. Sewwa, għax hemm bżonn li bnedem idulu isma' hawn inti tajjeb, brav, hawn qed tisbalji, imma tajba u tajba u tajba. Kienet tajli f'din mara nara ħana Forjetta Berti pereżempju kienet tara l-mod kif tilbes. Kemm onesta, anke fuq hekk kienet tajli, li il-mara kif tilbes turini li serja. Għax huma l-anzjani tagħna, ommu missieri, ommu missierek Ġorġi għandhom ċertu età, mhux se jitkażaw għax jaraw mara skullata, ma tifhimniex ħażin, se tkun fejn il-baħar. Jekk tkun fejn il-baħar ma kienet tajt xejn. Imma li inti qed tagħti eżempju anke lil-biss, inti semmejt lil-biss meta nsifru jirrappreżentaw il-pajjiż. Jiġifieri das kemm hemm nies forsi li jkunu ftit li għamlu dak il-ħsara, hemm ħafna jammirawk ukoll. Ekku, u dik kienet mill-waħda ħassejt, dik kienet sitwazzjoni li ħassejt li kelli nilbes alla volja kellhom arranġamenti u kienu diġà ġabu l-nies u imma jiena ħassejt li ma kienieċ u kienet qed tagħmilli literalment allerġija, mhux biss iddeċidejt li jiena li ma nilbisix by choice. Imma b'mod naturali kien hemm repellent lejn din il-libsa li kienu tawni. Mhux libsa, biċċi tal-ħjut. Biex ma ngħidx bil-brajider u kollox ma kontx komda. Il-libsa, issa l-libsa tal-Eurovision. Issa, le ma xirrid ngħidlek l-eżempju. Semmejt il-pornografija. Pereżempju, qabel niġu għall-pornografija, kif ġejt f'Kalamita u aħna fis-sajf, hemm id-direttur tagħna Ivan Baldacchino li huwa il-manager ta' Kalamita u manager huwa titlu għax jiena ġili daw jgħidu li kif ma mhux l-uffiċċju. Imma jiena għandi fiduċja f'Ivan li qed imexxi minn floki jon kella qed imexxi l-kumpanija tiegħi
u fiduċja fil-ħaddiema. Jiena mhix dak it-tip tmur ndejjaqhom. Jekk ikun hemm xi ħaġa illi mhux sara sew, hemmhekk se nieqfu jarani kuljum. U jien ngħidilhom, ħudu qata meta tarawni, mhux meta ma tarawniex. Għax meta mmur sinjal li jkolli xi ħsieb nadda ngħidilhom hello u nitlaq, imma jekk xi ħaġa sara ħażina ħajarani kuljum. Jiena l-politika tiegħi u ħanorbot dak li konna din ngħidu qabel. Imma sorry, wasal tal-dijela, mhux biex nitkellem jiena biex ngħid kif wasalt f'kalamita int. Fis-sajf mbagħad bdejna nsemmu l-ismijiet. Għax aħna ndaħlu elementi ġodda. Affettwatek il-mami mela mill-ilbis. Jiena nimxi ħafna fuq li kienet tajti. Nimxi ħafna fuq li kienet tajti. U llum irid nappella żgħażagħ kollha illi jisimgħu minn dak li jgħidu l-ġenituri, qed nisimgħu jienu George u jiena bkejt. F'dal ġimgħat meta rajt ritratti ta' ħbib tiegħi li sirt nafhom ftit, oħrajn nafhom ħafna li mietu b'suwiċidju. Jew mietu f'inċident ta' traffiku għax moħħhom kellhom l-inkwiet. U bniedem meta jaħbad, all right, jista' jkun inċident. Jien pereżempju meta bad bil-karozza ma kellix moħħi floku. Fis-sens. Ommi marida ma kienx moħħi taf kif. Issa meta aċċettajnik lilek, aċċettajnik minn 400 għadna le, Linkel-Kopp. Sewa, u fakkarni x'isima. Kont pre-selected. Pre-selected minn Alfred Zammit, minn George, nisti għandhom l-esperjenza fissem it-telespettaturi. Pero inti, kif bdejt tippreżenta l-ewwel programm, kien hemm xi ħadd mill-ewwel kiteb ħareġ kontriku, qed imma possibbli tafu l-artiklu. Forsi tinsamuh tu importanza, imma jien hekk ta' Tija Marija miskina dil-mara. Imma kien hemm sensiela ta' anka il-pożizzjoni li naħdem fiha, isni xi ħadd tajjeli, mela jiena nidħol bir-recruitment bħal kulħadd. Laqas immur nitlob u nagħmel talbiet, ċertu talbiet biex xi ħadd jaġevu laqas naf xi ġifieri. Imma jekk jiena għandi l-kredenzjali u l-meritokrazija li tant tkellimna dwarha u nitkellmu dwarha. Għalfejn inti għandek taċċetta li xi ħadd fuq il-medja u xi ħadd prominenti fuq il-medja, jagħti u jalludi u jallega affarijiet li huma malafamanti. U jiena nerġa' mmur lura mhux għall-ilbis, jiena mhux l-ilbis diċenti. U mbagħad minn ġewwa nagħmel il-ħsara lil ħadd ieħor. Jiena l-libsa ta' barra u l-libsa ta' ġewwa trid tkun tirrappreżenta lilek b'mod holistiku. U ħallejthom għaddejjin għas sempliċi fatt li jiddispjaċini nara nies li forsi mhumiex daqshekk b'saħħithom f'ċertu sitwazzjonijiet f'ħajjithom, kif kont jiena f'ċirkostanzi varji. U jibdew jattakkawhom, jaffettwawhom u jkollhom jifqu. U din id-darba għat din id-darba min qed jattakka ma jafx x'inhu jgħid, ma jafx kif inhu r-recruitment tal-gvern, ma nafx kif qed jirrappreżenta l-istituzzjonijiet jew anka il-segwaċi tiegħu min ikun qiegħed segwih anka fuq il-Facebook billi jgħid dawn l-affarijiet għax inti qed turini li qed tipprova tkun xi ħaġa immetta attakka lil xi ħadd personali u tħallat issues personali tiegħek li forsi għandek mal-istituzzjonijiet. Fuq persuna ġenwina li dejjem imxiet kif suppost għandha l-permessi kollha meħtieġa tagħmel l-affarijiet b'mod li huwa ġust. Jiena ma nifhimhomx il dawn in-nies, ma nifhimhomx kif inti taħli ħinek tikteb artiklu mingħajr ma jkollok sugu u trid tagħdi messaġġ ta' kwalità u li jara bidla fis-sistema. Issa dax bidla kien ħajamel, jien waqaft minn fuq kalamita le. Dana f'artiklu qal li jiena nassigura u jiena ċert li għandha l-permessi kollha meħtieġa, mela allura għalfejn qed tikteb. Għalfejn tittoħloq dubju. X'motivak għaliex ġimġiel. U qabel lin kienet forsi tifla naiva 20 sena ilu u ma tifhimx għalfejn qed iġalluha tagħmel hekk u jgħidulha hekk u jgħidulha rasha jibsa. Imma llum ngħid le dik ir-ras jibsa għat-tajjeb importanti. Dik ir-rasib saw kondet semmi l-ġenituri inti għandna l-aċċja mistoqsijax ma tilekx. Li ma rwol, ir-rwol ta' ġenitur liktar li tini sodisfazzjon, għax dan kollu li nagħmel, jekk jien ma jaffettwanix b'mod pożittiv
fuq id-deċiżjonijiet li nieħu bħala Jien x'sens għandu kollox. Mela deċiżjoni tal-politika u minn hawn nixtieq nerġa' u tuni ċans u nirringrazzjakom ta' dan iċ-ċans li niskuża ruħi ma' min kellu fiduċja fija u rani bħala rappreżentanta denja tal-valuri u prinċipji tagħhom u għadni hemm u niqpa' hemm f'kull rwol li nagħmel ġi min mfittxni jaf xi ngħid għax żgur. Ġifieri l-inkirkop narawha fil-Parlament. Mhux mela fil-Parlament jiena niddeċiedi, mhux in-nies. Jew in-nies jew Prim Ministru. Ħanarawk toħroġ għall-elezzjoni. Ma mhix xi ħaġa is-sitwazzjoni kif qed ngħidlek ta' dak iż-żmien ma permettitlix li jiena ma nagħtix priorità elezzjoni oħra. Ma nafx. Faħalli ġew fejn tiddaħħala. Le, jien nixtieq li x-xogħol li nagħmel ta' kuljum ikun xogħol li huwa jekk nieqaf, jekk jien jiġri li xi ħaġa, jekk jiena kelli inċident, xi ħadd jgħid li lin b'kontinwità għalli kienet qed taħdem. Din ġabet il-bidla. Paċenzja, Ġorġ. Sajxek xi ħaġa Alfred imma dawwar kollox u mar suġġett ieħor. Aħna konna nitkellmu anke fuq fejn tidħol il-politika li forsi kien hemm min qal jara lin mal-Partit Laburista ħirġa u mhux mal-Partit Laburista. Dak iż-żmien il-Partit Laburista ħallum għad kien l-aħjar għażla. Għal xiex il-Partit Laburista. L-ewwel net jiena ġejja minn familja li ħadmu ħafna fil-komunità. Jiena għandi 3 sit tal-mużew u jiena il-mużew jgħidulu s-soċjetà tal-mużew. Kif nista' jien m'għandix soċjaliżmu qabel ma nikteb ismi, xi kultant your reputation precedes you. Fil-ħaġa li nagħmel kontinwament, irrid verament ngħid, jiena għal xi skop, x'inhu l-iskop tiegħi li nażel din il-karriera tal-avukat, pereżempju? Xi skopu li nażel li jiena nirrappreżentak bl-aħjar abbiltà li nista' fil-professjoni tiegħi, u mbagħad l-ewwel ma nħares lejn il-flus, jew l-ewwel ma nħares lejn is-sitwazzjoni tiegħi jekk jiena tkun tikkompromettini jekk nirrappreżentak jew le. Ġifieri hawn min ma jirrappreżentax ċertu klijenti għax il-pożizzjoni tal-avukat ħadd ikkompromettih mal-awtoritajiet. Imma jekk inti dan ġi għandek, issa laħattu. Inti tirrappreżentah in the best of your ability. Ma toqgħodx tajt għax dan il-kawża kontra l-università għall-argument u jien għandi t-tifla u r-raġel u jien u da u fl-università daw ħajamlu xi ħaġa lili bħala avukat, skużani. Mela allura għajdlu le u tirrappreżentah. Isma' u fil-fatt waqt li tisbaħ qed titkellem. Jekk ma ġietx eletta jew ma marriċ, il-pajjiż tilef ta'. Jiena x-xogħol li jagħti nagħmel. Nies bħall-Inkirkop li ma jkunux fil-Parlament, il-pajjiż qed jitlef, mela intu jienu personali li spiċċaw ċertu politiċi li huma intelligenti min tilef. Mhux il-pajjiż tilef. Mela nfakkarkom li l-intervista kellha tkun ma' Dr. Lin imma spiċċajt intervista lil Alfred. Le, mhux hekk. Wasalna fit-tmiem. Jiena Lin, tkellimna qabel u tkellimna magħha. Issa illum sfortunatament irkibt fuq karozza tal-linja li vjaġġat qasir mill-Belt Sal-Furjana. Għax taf il-wieħed jien jirkeb mill-Belt Sal-Furjana flok jimxija f'tal-linja, fil-fatt waqfek l-ewwel stage waqfek. Illum kellna vjaġġ mhux qasir, xorta konna nofsi għal fuq. Għax minn hawn għandna intervista oħra fiż-żona Marsa u rridu ntiru aħna 3. Imma id-direzzjoni tinformani illi xtaqet tisma' iktar dwar il-pornografija ħsara li tagħmel u int taqbel miegħi dak li għadtux vera perfettament, meta ngħidha ma' ċertu nies jgħiduli jiġifieri inti qatt ma rajt pornografija, ngħidhom mhux qed ngħidilkom hekk. Qed ngħidilkom hekk għax rajt ukoll bħal ħadd ieħor. Imma iż-żgħażagħ tagħna llum qed jibbażaw anke l-imħabba bejn tnejn fuq dak li jara fil-porn. Grazzi George Mela, grazzi Linkirkop. U id-deċidejna d-direzzjoni li tkun magħna programm ieħor biex nitkellmu dwar il-pornografija u l-effetti fuq is-soċjetà, ma speċjali ż-żgħar tagħna u t-traffikar tal-bnedmin li ma tkellimna xejn f'dan il-programm illum u għandna bżonn programm ieħor. Naħseb li huwa denju li nirringrazzja lilkom ukoll is-segwaċi kollha tagħkom u għalfejn kalamita għaliex kalamita jilqa' u għandu ruħ soċjali literalment hemm il-messaġġ jasal direttament u mill-investigazzjoni u mill-informazzjoni kollha li naf jiena u li nkun għamilt dwar il-programm dejjem ħalla effett pożittiv u ta' żvilupp fuq is-segwaċi tiegħu. Grazzi. Grazzi ħafna, ħafna.
għaliex Kalamita jibqa' viċin in-nies u għall-programm tan-nies u jgħix man-nies. Min-naħa tagħna il-Biskuttin li wkoll huwa t-tifel jew t-tifla ta' Kalamita u forsi il-qoddim ikollna n-nepotijiet tagħhom ukoll insalmulkom hawn u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Dal-podcast ġim iġġub lilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.